Ma għamnek għanna mara, Jennifer. Inti, Jennifer, għettajt li kont kellek il-xitan u ġofi, kellek kont. Jina mux estaċ kelli xitan ġofija, jina kelli esperienza minn meta kont tifla, kont n-esperienza li qed li xitan, all right, minn ta' 7 years, ma konx nitkellem maħat għax kont nibza ġifiri dan ix-xitan xogħlu kien li iwaqqa ċertu biża fija ta' tifla fl-innoċenza tiegħi. Matul li bdejt nikber kien hemm on and off, pero kien dejjem ikolli ħolm, horrur, all right, ħolm li anka nara demonju jew demoni qed jippruvaw jagħmlu sess miegħi, jiġifieri dan huwa oppressjoni, okay, tista' tgħidilha li trid, kbirt, iżżewwiġt, kelli tifla u minn hemmhekk l-affarijiet bdew jiggravaw għax jiena ruħi bdiet tixxennaq biex insir naf min hu Alla. U għax rid insir naf min hu Alla, qalbi xtaqet li tkun taf min hu Alla. Id-demonju kien jaf li jiena qed nipprova nersaq lej it-triq tal-verità. It-triq tal-verità ma sibtix fl-ebda reliġjon, sibta biss f'relazzjoni ma' Kristu u kif ersaqt lej Kristu Ġesu l-isem ta' Ġesu. Id-demonji kollha li kienu kontra tiegħi kollha telqu, kollha f'salt. Jiġifieri. Fossok meħlus inti. Jiena mhux inħossni, jiena meħlusa. Meħluwija. Meħlusa. Dik l-esperienza minuta, ma niġġudikaw jiex ma naddu iġuri, dik l-esperienza u mi tħossa ferħana, Ġeri. M'għandix problema. Ħallija tħossa ferħana. Għax bl-istess argumenti għak xtindaħan inti. Laqqa xej, pero mela, hemm lajn irqiq, issa. Nibdew bil-ġustizzja divina li jaħtint l-ewwel, mhux għandu li jien ma nemminx li Kristu li huwa tajjeb jew Alla li huwa tajjeb qatt iħalli li x-xitan jidher lil tifla ta' 7 snin li żgur m'għandix ħażen, tifla ta' 7 snin ma jkollix ħażen. Hemm lajn irqiq ħafna. Il-lajn irqiq huwa bej mart mentali li ħafna drabi ġaw stigma enormi fuq u ġieli għamilt programmi inti fejn nies ikollhom ċertu mart psychosis, skizofrenja, darba kellek wet hawnhekk qal li jisma' leħen ikellmu u jgħidlu weġġa lilek innifsek. He was a diagnosed schizophrenic. Issa, jekk persuna fittex lajnuna, Ix-xjenza mużek ħajdu. għalhekk inti ma tix li jkun Jeremy Show, għax tiddu dimanxa show. Għax tiddu dimanxa show, indek ma tix nitkellem. Ma xjenza mhux ħajdu. Bimbo, wieħed. Hija problema kbira. Inti ismani, inti xogħolok li tikkonvinċi lin-nies li jeżisti x-xitan u Alla. Menti xogħolok tikkonvinċi lin-nies Ok, mela, issa Pastor, issa sa tirrispondi. Taħdem għal min Ikkonkludi, Jeremy. Mela, inti għandek ħafna mart mentali. Il-moment li inti persuna li għandu psychosis, di ħanajlek Pep, nistiednek, tistaqsi psikjatra. U inti xaħat ikollu delużjoni u jiġi xaħat ieħor il-pester. Nixxen kwota psikjatra Malti. Leġerament tkun Kristjan. U mela, u kollha. L-importa ma tħalli jispiċċa l-ewwel. Meta inti. Issa kwota psikjatra. Għax meta kollu tinterrompuni. Żewġ psikjatri f'Malta li huma tal-affarijiet tagħhom Għanni minix l-espeb. U jagħmlu ma jridux jisimgħuha. Tkellmu flimkien u Ma jridux jisimgħuha. Meta inti Ikkonkludi, Jeremy. mart mentali, ikollok xaħtet kollu delużjonijiet li huwa mart mentali pruvat. U jiġi xi ħadd ieħor jgħidu isma' d-delużjoni tiegħek hija reali, il-ħsara li tista' ssir hija fenomenali. Nies bl-eżorċisti u bl-eżorċiżmi mietu u nqatlu bir-rispett kollu. Mela. Inkluż mill-Knisja Kattolika.